Immaġina li f'xi wħud minn dawn il-poeżiji se ssib ftit mill-esperjenzi li diġà għext jew l-emozzjonijiet li diġà ħassejt. Din hija l-ewwel ġabra ta' poeżija ta' Elena Cardona li ġiet ippubblikata mill-Klabb Kodba Maltin. Dawn huma poeżiji li jfittxu roqa' xemx anke fejn hemm id-dlam. Poeżiji rrakmati fejn il-kuluri jirejħu, fejn il-keffa iġġorr in-niket, fejn il-ħolm jista' jkun matt, fejn il-vapuri jaħlu fit-tajn, fejn il-mara ix-xettel, fejn il-jien tagħha innifisha biss. Poeżiji fejn is-sens tal-kliem jixxabbat fil-għoli, jitbandal bejn in-niket, l-imħabba u żbuħija tal-ħajja. Dawn il-poeżiji oġbuni għax huma poeżiji ta' sensualità sinċira, soda, għax ir-ruqa twal u mifruxa. Dan il-video ġie miġġub lilek mill-Kunsill Nazzjonali tal-Ktib. Skopri xi jħobbu jaqraw l-illustraturi, awturi, tradutturi u pubblikaturi Maltin. Hemm ħafna x'tiskopri hemm barra.